Bla dubju ta' xejn li żjed talba qasira li Dun George jirnexxielu jdaħħal fil-moħħ tat-tfal kienet grazzi Sinjurella u għaffir li Sinjurella. Ta' kien ikellem lit-tfal u anke lill-kbar, Dun George kien jgħidilhom biex jgħidu din it-talba kuljum qabel jorqdu. Kien jispjegalhom ukoll għalfejn għandna ngħidu din it-talba. Kien isaqsihom, għandna għax ngħidulu grazzi lil Alla? Xi tfal kienu jweġbuhu jgħidulu, ngħidu grazzi għax hu ħalaqna, tana da kollu li għandna u miet għalina fuq is-salib. U da xiex ngħidulu jaħfrinna kien jerġa' jistaqsi. Tal-oħra kienu jwieġbu, talli ma nobdux, talli nofendu l-Alla u affarijiet oħra ħżiena li aħna nagħmlu. Dun George kien jenfasizza li għandna nitolbu din it-talba qabel norqdu sabiex jekk tiġi l-mewt Alla rieda. Allura lil Alla nkunu ringrazzjajnieh u talbnieh ukoll maħfra tan-noqqasijiet tagħna. Għalhekk ejjew illum nirrepetu ta' spiss matul din il-ġurnata din it-talba tant għażiża. Grazzi Sinjurella u aħfirli Sinjurella.